Allegazzjonijiet serji li jimmeritaw sospensjoni. Ex-qar l-editorjal ta' The Malta Independent on Sunday fid-daw tal-aħħar żviluppi brabta mas-segretarju parlamentari Rosien Cutajar. L-editorjal jisħaq li minkejja li membru tal-kabinett sa' Robert Abela qed jaffaċċja akkużi serji huwa suġġett għall-investigazzjoni mill-Kummissarju tal-Standards, il-Prim Ministru naqas milli jieħu azzjoni fil-konfront tagħha, bl-istess Cutajar ma tħoss il-bżonn li għandha tissospendi ruħha. Rosien Cutajar ħadet 9,000 euro minn ammont ta' flus kontanti li jlaħqu l-40,000 euro mogħtija lilha minn negozjant Jorgen Fenech. Dan il-ħlas allegatament sar bħala parti minn ftehim dwar proprjetà li kien qed isir fl-2019. Cutajar qatt ma ċaħdet dawn l-akkużi, dejjem insistiet li dak li għamlet m'għamlitux biex taġevola lil xi ħadd politikament. Kien xarajn ilu meta ħarġet l-aħbar li Rosien Cutajar issieħbet mal-ħabib tagħha Charles Farrugia, magħruf bħala Tikka, sabiex jinnegozjaw ftehim ta' 3.1 miljun euro dwar post antik fl-Imdina bejn Fenech u l-bejjiet tal-proprjetà Joseph Camilleri. F'Diċembru Robert Abela kien iddefenda lid-deputat tiegħu bi skuża li meta seħħ il-każ ma kienx segretarju parlamentari u issa qed jibqa' jinsisti li se jistenna ir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards qabel ma jieħu kwalinkwe tip ta' azzjoni fil-konfront ta' Rosien Cutajar. L-editorjal jgħid li Abela jaf li l-allegazzjonijiet huma serji u jaf ukoll li m'għandux għalfejn joqgħod fuq dak li se jikkonkludi George Hisler qabel ma jieħu deċiżjoni. Il-fatt li Cutajar kienet qed tinnegozja ma' sita kumpanija b'rabtiet mal-korruzzjoni bl-involviment ukoll ta' membri tal-Gvern Laburista diġà huwa aġir li jirrikjedi riżenja mill-karga li għandha. L-editorjal jgħid li lanqas ħaġa li għandha tagħmel Cutajar hija li tissospendi ruħha mill-kabinett sakemm tiġi konkluża l-investigazzjoni.